Il-President tas-Soċjalisti Ewropej Hannes Swoboda jgħid li r-riżoluzzjoni li tikkundanna lil Malta fuq il-programm tal-investiment individwali huwa attakk tal-Partit Popolari Ewropew fuq Malta. Il-Partit Nazzjonalista huwa parti mill-grupp tal-Partit Popolari fil-Parlament Ewropew fejn din il-ġimgħa se ssir diskussjoni u jittieħed vot dwar il-programm tal-investiment li qed toffri Malta. Hannes Swoboda qal li mhux ġust li tissemma Malta fir-riżoluzzjoni billi hemm iktar pajjiżi Ewropej li joffru programmi ta' investiment bħalma toffri Malta. Għalkemm hu ma jaqbilx qal li Malta għandha tieħu d-deċiżjonijiet li jidrilha li għandha tieħu fil-kompetenza nazzjonali tagħha. Is-Soċjalisti Ewropej ma jaqblux li Malta tissemma bħala l-unika pajjiż li qed joffri skema simili. Din hija wkoll il-pożizzjoni ta' xi gruppi oħra fil-Parlament Ewropew, iżda l-Partit Nazzjonalista permezz tal-grupp tal-Partiti Popolari qed jibqa' jinsisti li l-Parlament jikkundanna lil Malta u ma jikkundannax lil pajjiżi oħra li qed joffru l-istess programm. I don't want to target one country alone if I know that citizenship is the same thing is happening with other countries. Id-dibattitu dwar dan se jsir għada.